il-complaining id-gergir huwa ħafna eħfef mix-xogħol. Allura għalhekk anke f'dal pajjiż u naħseb id-dinja kollha ta' nisimgħu ħafna tgergir u forsi ftit azzjoni. Allura x'iridu nagħmlu kif min irid, speċjalment meta tkun ħatibda ġimgħa ġdida. Ngħidu paġna ġdida, ħandawru paġna oħra, ħangerger inqas u naħdem iktar. Tinsema easier said than done. Imma tajjeb ngħidlek ukoll illi id-gergir jużalek ħafna enerġija. Mela jekk moħħok jiflaħ jagħmel daqshekk ħanejdu hekk tajjeb, inti tkun qed tiekol ħafna minn dak li kapaċi u jiflaħ jagħmel moħħok dakinhar għax inti tkun qiegħda tgerger. Id-gergir kif jgħidu bl-Ingliż huwa draining. Jidrejnjak, jgħajjik, ma jagħtikx qisu dik il-ħeġġa biex taħdem. Allura, anke jekk imqar għas-saħħa tal-argument iddeċidi li inti ma tagħmel xejn għada, però tgergirx. Taf għalfejn? Għax jekk ma tgergirx u ma tagħmel xejn, ħatħossok aħjar milli ma tagħmel xejn u tgerger xorta. L-aħjar naturalment ħajkun li tieħu azzjoni. U tieħu azzjoni kif? L-aħjar jgħidu li l-ġurnata minn filgħodu turik. Mela jekk inti minn lejla għal filgħodu ħatipprepara pereżempju shorts, t-shirt, slippers biex malli qom filgħodu mor tagħmel l-exercise, dik diġà huwa pass kbir. Għax meta mbagħad inti bdejt il-ġurnata bit-tajjeb, awtomatikament qisu moħħok ħajidħol f'di drawwa f'dar ritmu illi jibqa' jagħmel l-affarijiet illi tħoss illi inti għandek bżonn illi tagħmel. Imma għada filgħodu qod tażżen, qod taħli l-ħin fis-sodda u tara kif daqqa waħda ġurnata ħarbitlek f'daqqa waħda rid imur ix-xogħol, f'daqqa waħda rid nagħmel hekk li m'għandix ċans, x'nervi kemm jiena, imbagħad spiċċajt wara x-xogħol, irrid nagħmel affarijiet li ma lħaqx għamilt filgħodu, ġen stress, u mbagħad nagħmel l-exercise għada forsi u nafu x'jerġa' jiġri. Tajjeb, nibqgħu nirrepetu l-istess ħaġa u dak l-exercise jew dak li kell dak il-pjan li taf li għandek bżonn tibda ma tibdieħ qatt. U l-problema jgħidu kif inhi ta' ħafna nies jaħsbu illi ħajbqgħu eżatt fejn huma. Fil-verità, inti għandek żewġ toroq. Jew tmur lura, jew tmur l qudiem. Li tibqa' eżatt fejn inti ħajkun temporanju għal ftit ġranet biss. L-għażla f'idejk, jew lura jew il qudiem. Niltaqgħu.